B'investiment ta' 10 miljun euro ġejjin mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali, 8 ċentri tas-saħħa u 54 berġa se jiġu irriġenerati u rinnovati. Ħabbru dan il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt l-iffirmar tal-ftehim quddiem iċ-Ċentru tas-Saħħa tal-Gżira, wieħed miċ-ċentri tas-saħħa l-iktar fil-bżonn ta' ħajja ġdida. Il-Prim Ministru innota kif il-qasam tas-saħħa huwa ċentrali għall kwalità tal-ħajja tagħna. Qasam li dan il-Gvern ħadem fuq sa mill-bidunet biex inqataw il-listi ta' stennija, il-mediċini out of stock u l-pazjenti fil-kuruturi. Innota li dan l-investiment mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment se jkompli tejjeb dan is-servizz b'titjib infrastrutturali. Innota li din il-ħidma tingħaqad mal-investiment tal-Gvern biex isiru żewġ ċentri reġjonali kif ukoll ma' ħidma oħra, inkluż permezz ta' sħubija ma' Stewart Healthcare. Jekk tħares lejn il-mappa ta' Malta u Għawdex fi ftit ta' snin oħra bir-riformi li qed jitwettqu, dan it-titjib strutturali li qed inniedu llum u bl-isptarijiet reġjonali u t-titjib f'Għawdex u l-isptarijiet li kienu pratikament ingħalqu bħal St. Luke's kellna sptar magħluq. Dak li qed nagħmlu se jkun qed jolli l-livell tal-kura li qed nagħtu għal livell totalment ġdid. Dan huwa parti minn upgrade infrastrutturali ta' pajjiżna. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li dan l-investiment se jkompli jtejjeb is-servizz tas-saħħa f'pajjiżna. Waqt li fakkar fid-deċiżjoni ta' gvern preċedenti li jagħti l-ġenb liċ-ċentri tas-saħħa qal li wasal iż-żmien ta' bidla importanti fil-kura primarja. Illum stess ħarġu tenders għal refurbishment tal-ċentru tas-saħħa ta' Barajna tal-Gżira Health Center, proġett li ħajiswa €1.5 miljun illi ġejjin minn dawn l-10 miljun li għandna dedikati għal dan il-proġett. Tenna kif dan it-titjib qed isir grazzi għal fondi li ġejjin mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment biex il-ħaddiema u l-professjonisti tas-saħħa ikollhom ambjent aħjar fejn jaħdmu, fejn ikunu jistgħu ikomplu joffru servizz eċċellenti li jpoġġi lil pajjiżna b'fost l-aħjar 10 servizzi tas-saħħa fid-dinja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.